Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum sejri namlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija Reġina. Din il-festa ta' Marija Reġina twaqfet mill-Papa Piju 12 fil-11 Ottubru tal-1954 b'tifkira tas-sena Marjana felu il-mit-sena mid-definizzjoni tad-Domma tal-Immakulata. Issa ċ-ċelebrazzjoni ssir illum fl-ottava tal-Assunta biex tidher aktar rabta bejn it-tluħ ta' Marija Verġni fis-sema u r-regalità ta' Sultana tas-sema u Om tal-Ħnina li nislet lil Binalla li minnu ġej kull ġieħ u taħ bħala Sultana tas-sema u tal-ard. Għalhekk hu tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħut li tolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Richard u Teresa Vella. O Alla, inti rid li Om ibnek tkun omna u kollu sultana tagħna. Fit-tiba tiegħek atina il-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Dan jgħid il-Mulej, jien inqaddes ismi l-kbir, imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kasbartuh, u l-ġnus ikunu jafu li jiena il-Mulej, meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi il-Mulej. Noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom fardkom u rrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li jiżommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmlu fl-art li tajt lill-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Inrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, ngħidu. Irrox fuqkom il-masafi, tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek, ngħidu. Irrox fuqkom il-masafi, tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin jeqlejk jerġgħu lura, ngħidu. Irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom.
Lilek ma joġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi jew Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabiex o Alla, ngħidu. Ir-rox fuqkom il-masafi, tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Illum la twebsux qalbkom, iżda simgħu leħen il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara s-saltna tas-smew tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nisa xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom il-għalqa. ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa, ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll lil-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal is-siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna. U qalilhom morru intom ukoll lil-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad is-sit il-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dak li ġew l-aħħar u spiċċa f'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu aktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu bdew igemmgu kontra s-situ jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u inti tqishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabes is-situ qal lil wieħed minnhom, ħabib, minn xejn ma qastek jien, mhux b'dinar ftiem miegħi, ħuli missek u itlaq u lil dan tal-aħħar irid nagħtih daqs kemm tajt lilek. Jew ma nistax nagħmel irrid bi ħwejġi. Jew għax jiena inti qiegħed tgħid għax jiena qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu tal-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Din hija l-kelma tal-mulej. Ħa nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis kemm stedinit jagħmlilna l-mulej ta' kuljum. Anki dolodu, il-kull wieħed waħda minna Ġesu għamlilna stedina. Stedina li mmorru l-Knisja ta' Pinu, nisimgħu l-Qudiesa, imbagħad wara noħorġu. U intom aċċettajtu din l-istedina. Prosit. Kemm hija ħaġa sabiħa eżis li dak li l-mulej jistedinna għalih nagħmluh bil-qalb. Għaliex? Għax jekk nagħmluh aħna sammurru tajjeb għax il-bambini pattilna. Imma jista' jkun li forsi kemm il-darba aħna wkoll irrifjutajnihom daw l-istediniet. U meta forsi għamilna hekk tlifna okkażjoni tant sabiħa illi niltaqgħu mal-mulej permezz tat-talb. U naturalment il-grazzi kbar li huwa lest li jagħtina b'xejn il-mulej Ġesu. Għandna bżonn ta' grazzi kemm spiritwali u anke materjali.
U l-bambin dejjem jixħed grazzi, imma forsi ħafna drabi ma tantx nittendu bihom, forsi nittendu iktar wara. Il-fatt stess li aħna nimxu u nagħmlu dak li għandna bżonn kollox bil-grazzja t'Alla. Mhux għax jien għandi xi dritt li nimxi jew nikmanda li l-nifsi, jiena qiegħed f'idejn Alla. U Alla jagħtini dak kollu li għandi bżonn biex ngħix il-ħajja normali. Għalhekk importanti mela li Ġesu dal-għodu ngħidulu mulej Ġesu tħallix li jiena nagħlaq għajnejja u qalbi għal imħabtek. Jiġifieri, meta Ġesu jistedinni għal xi ħaġa, sew pereżempju biex wieħed jirċievi s-sagrament tal-qrar, sew pereżempju forsi jmur jagħmel ftit adorazzjoni quddiem Ġesu Ewkaristija, sew biex jagħmel il-ġid. Huma kollha stediniet li importanti ħafna li mulej ngħidulu iva mulej xi trid minni, dak li inti trid minni lest nagħtihulek. U bqgħu ċerti il-ħajja tagħna kemm tkun differenti, kemm tkun ferħana. Għaliex? Għax dak li rid minna Ġesu aħna obdejnieh bil-wieqfa. Il-mulej jistedinna bħala ħbieb għall-ikla tiegħu, nitolbuh biex inwieġbu b'ġenerosità għas-sejħa tiegħu. Għall-Knisja sabiex toffri lil bnedmin kollha l-possibilità li jarfu jħobbu lil Alla, nitolbu. Għal dawk li mhumiex insara jew li ma jipprattikawx il-fidi tagħhom fi Kristu sabiex jiskopru l-ġmiel u l-ferħ tal-impenn Kristjan, nitolbu. Għaż-żgħażagħ sabiex ma jibżgħux jilqgħu l-istedina għall-ikla tal-mulej, nitolbu. Għalina u miġbura sabiex fis-sem tagħna għall-mejda Ewkaristika qatt ma tonqosna l-libsa tal-festa, nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Ilqa' missier it-talbit li aħna qegħdin nagħmlulek qabel ma nersqu bil-fidja għall-mejda mqazza u għamel jitqarbina li sejrin nagħmlu bil-ġisem ta' Kristu ibnek tnistelfina ħajja ġdida. Nitolbuk dan bl-istess Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marja Omna u Sultana tagħna. Inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib
offri lek li l-nifsu vittma bla teba u li jiex fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum, nerfow lubna l-fuq, niżuħ ħajr lil-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru il-kobor tat-tiba tiegħek bl-istess sinnu ta' raddi l-ħajr li għamlitlek ibnek, għax tassew ħwejġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek li bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis, tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa temil kull irsin jistar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Richard u Teresa Vella li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja.
għamil kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox taw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rbeħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom mala Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li nies jitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu nalla l-ħajja bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja u dan il-ġisem bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, Iben Marija, ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
دم تا كريستو يحرسني على الخيط الرئيب. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Ngħidu tlitavamet il-Madonna għal paċi fid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierika inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierika inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierika inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu.
irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema fiċ-ċokon tagħna nitolbuk sabiex ikun jistħaqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija omna u sultana tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.